Tul il-kampanja elettorali mifruxa fuq xahar sħiħ li għadha kemm għaddiet, wan ħareġ bħala l-aktar stazzjon televiżiv lokali segwit fil-pajjiż, b'ċifri li juru interess qawwi kostanti mill-udjenzi. Skont ċifri reali miġbura mill-200,000 abbonati tal-kumpaniji Go, Melita u Epic. Mis-27 ta' April meta tħabbret uffiċjalment id-data tal-elezzjoni sa' 2 li għadda l-1 ta' Ġunju, meta l-Prim Ministru Roberta Bella ħal ġurament tal-ħatra, wan ta' servizz pimpen kontinwu lejn is-segwaċi tiegħu. Mill-istatistika miġbura f'ħinijiet reali, wan kella l-ogħla persentaġġi tat-telespettaturi mill-istazzjonijiet televiżivi lokali kollha fil-kampanja elettorali. L-istazzjoni rreġistra livelli b'saħħithom ta' udjenzi mill-bidu tal-aħħar f'dan il-perjodu, partikolarment fl-avvenimenti ewlenin, bħal mass meetings fil-Belt, fil-Kottonera, fl-Imqabba, il-Ħamrun u fuq il-Fosos tal-Furjana u anke fit-tnedija tal-manifest elettorali. L-ogħla livelli ġew irreġistrati fl-aħħar sigħat tal-kampanja l-ħamis 28 ta' Mejju, meta l-Prim Ministru indirizza l-aħħar mass meeting tal-kampanja elettorali fuq il-Fosos tal-Furjana. Dak il-lejl wan laħaq l-aqwa riżultati tiegħu f'termini ta' telespettaturi. Fl-aħħar 3 tim tal-kampanja elettorali, wan saħansitra wassal xandiriet speċjali minn Forti Tinje, b'xandiriet diretti, intervisti u kummentarji kontinwi. Fil-jum tal-votazzjoni, wan baqa l-aktar stazzjon segwita l-ħafna mill-ħin tal-ġurnata. Minkejja avvenimenti internazzjonali ewlenin bħal finali tal-UEFA Champions League, wan xorta żamm il-pożizzjoni tiegħu bħala l-għażla ewlenija ta' telespettaturi Maltin u Għawċin għall-aħbarijiet u l-analiżi politika. Wara l-luq tal-votazzjoni fl-10 ta' bil-lejl, wan ukoll baqa l-iżjed segwit hekk kif l-analiżi u l-aġġornamenti baqgħu jixxandru sas-sigħat bikrin ta' filgħodu. Matul il-proċess tal-att tal-voti l-ħadd, l-istazzjon tagħna investa f'sistemi interattivi innovattivi u pjattaformi ta' informazzjoni biex twasslu aġġornamenti kontinwi u preċiżi. Hawnhekk għal darb'oħra konna l-aktar stazzjon segwit u żammejna udjenzi b'saħħithom tul il-ġurnata. Saħansitra fit-8 ta' filgħaxija wan nirreġistra udjenzi doppju minn TVM u triplu minn Net TV. Il-qofol tas-suċċess ta' wan nagħlaq bix-xandira speċjali nhar it-tnejn li għadda waqt il-ġurament tal-ħatra tal-Prim Ministru Roberta Bella. Ir-riżultati jikkonfermaw li mill-ġdid it-telespettaturi qed ikomplu jażlu lil wan bħala s-sors ewlieni tagħhom għall-aħħar aħbarijiet u l-iżviluppi politiċi fost l-istazzjonijiet lokali kollha. Iċ-ċifri provduti minn GoTrends juru mhux biss fiduċja lejn dan l-istazzjon, iżda wkoll ir-riżultat tal-ħidma kkoordinata ta' tmexxija, il-ħaddiema u l-kontributuri kollha ta' wan li fil-kampanja elettorali ħadmu qatih biex iwasslu l-aqwa servizz lill-pubbliku.